Il-membri kollha tal-Kabinett Parlamentari għall-Standards qablu li r-rapport tal-Kummissarju George Hisler dwar ksur ta' etika mill-Ministru Justin Caruana għandu jiġi ppubblikat b'mod sħiħ. Dan anke għaliex il-Kummissarju għall-Standards innifsu ta' parir li rapport ikun ippubblikat flimkien mad-dokumenti kollha tax-xhieda. Madankollu sar ftehim biex parti partikolari mir-rapport li fiha dettalji personali m'għandix tkun fid-dominju pubbliku u għalhekk tħallit barra. Il-ftehim intlaħaq minkejja li l-wib tal-Gvern Glenn Bedingfield prova jinsisti li titħalla barra x-xhieda kollha tal-eks mara ta' Daniel Bogdanovic, Alison Bogdanovic, li hija waħda minn żewġ persuni li talbu investigazzjoni fuq il-kuntratt ta' 15,000 euro li jingħata mill-Ministeru ta' Justin Caruana. Mela, qed naqblu li għandu nirraxxaw rapport bid-dokument tal-evidenza ħlif di l-parti li għadha kif samna referenza lija. Wara li ntlaħaq il-ftehim biex ikun ippubblikat ir-rapport, issa jmiss li jiġu diskussi l-konklużjonijiet tiegħu bis-seduta li jmiss tal-Kumitat intiża li tagħmel propju dan. Għal din is-seduta se jintalab ikun preżenti il-Kummissarju għall-Standards George Hisler li fassal ir-rapport. Dwar l-aġir ta' Justin Caruana, Hisler fil-fatt irċieva żewġ ilmenti, l-ewwel wieħed mingħand Arnold Cassola u t-tieni ilment propju mingħand l-eks mara ta' Daniel Bogdanovic bil-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika ikun mitlub jinvestiga kif il-Ministru tal-Edukazzjoni abużat minn fondi pubbliċi meta impjegat lis-sieħeb tagħha fl-istess Ministeru tagħha. Hisler jgħid ukoll li din hija saħansitra materja li timmerita investigazzjoni kriminali mill-Pulizija. Justin Caruana diġa kienet suġġetta kontroversja meta l-eks raġel tagħha, l-eks deputat kummissarju Silvio Valletta, inqabad illi kellu ħbiberija intima ferm ma' Jorgen Fenech u issa reġgħet sabet ruħha f'nofs kontroversja minħabba l-mod kif premjat lis-sieħeb tagħha Daniel Bogdanovic.